L'orefalok. Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba il-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Nilqawkom f'isem Ġesu ħaj illi ġabarna hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż biex naqsmu l-Ewkaristija. Huti nagħtu bidu għal din il-qudisa billi nitolbu maħfra mill-ħtijiet mill-ħubiet tagħna. Bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallej dmirijieti. Ħtijatijie. Għalek nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli, l-qaddisin kollha, lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien glorja l-Alla fl-oli tasmewi, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qat talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddisa għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' das-santwarju u nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom. Diversi familji talbuna biex nitolbu għalihom. Nitolbu. U Alla, inti taqgħat il-poplu flimkien, tiġbor rieda waħda bejniethom il-familja tiegħek. Ħajkunu jħobbu l-preċetti tiegħek u jixtiequ l-ġid li inti twedhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe.
F'dak iż-żmien Ġoswe ġema t-tribujiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ l-xjuħ lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġoswe qal lill-poplu kollu: jekk ma joġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kienu jaqdu mis-sirijietkom lil hemm mixmara, jew l-allat tal-Ammurin li fartom intom qegħdin tagħmru. Imma jien u dari naqdu lil mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt illi aħna nħallu l-mulej biex naqdu allat oħra. Għax kien il-mulej Alla tagħna li talla lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar, u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar u ħarisna matul it-triq kollha illi minna bdejna u fost il-popli li minn ġonofshom samna. Għalhekk aħna wkoll lil-mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu: ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u widneħ miftuħa għall-għajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom. Ippruvaw taraw. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. Qrib il-mulej lejn dawk li b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Ippruvaw taraw. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Iħarislu għadmu kollha, ebda waħda ma titkissirlu. Ippruvaw u taraw. Il-ħażin ħżunitu teqirdu, min jobot il-ġust iħallas għall-ħtija, jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux xi patti. Ippruvaw u taraw. Tina Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostol l-Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom, in-nisa, oqgħodu għal żwieġkom ħalli kieku għal mulej, għax ir-raġel hu r-ras il-mara bħalma Kristu hu ras il-Knisja, is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom, l-irġiel, ħobbu n-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u ta' ħajtu għalija. U dan għamlu biex iqaddisha u jnaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex iressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa, bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan, imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu l-nisa tagħhom ħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu ikun iħobb lilu nnifsu, qatt ħadd ma bagħat il-ġismu stess,
iżda jmantnieh u jieħu ħsiebu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja għax aħna il-kol membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħalli l-missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru t-tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għall-Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. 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 Il-kliem li jien għedtilkom huwa spiritu u ħajja, inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu jibes dal-kliem min jiflaħ jisimgħu. Ġesu ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dal-kliem qed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw il-bniedem tiela fejn kien qabel u l-ispirtu li jagħti l-ħajja. Il-ġisem ma jiswa l xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda fostkom hemm xi wħud li ma jemnux. U min kien dak għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux. U saħansitra kien jaf lil Ġuda li kien se jitradih. U s-sokra jgħidilhom kien għalhekk li jiena qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jtieħx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxipli telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu Xmun Pietru, mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Waħna emminna u għarafna li int il-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-mulej bil-qari tal-Vanġelu nindnafu minn dnubietna. Għand min immorru jgħidlu Pietru li jiġbaħna ħafna, it-temperament tiegħu qisu bħal tagħna. U fl-aħħar ta' dat diskors twil li rajna f'dawn l-aħħar 5 ħdud, 5 ġimgħat, id-diskors tal-Ewkaristija jgħidlu int għandek il-kliem u l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ippruvaw hekk ikkonċentraw ftit, aħsbu ftit. Ġieli għaddejtu minn kriżi. Niltaqa' ma' ħafna familji għaddejjin fader. Konna sejrin sew, kriżi, ma nafx nirbħuwiex. Tiltaqa' ma' saċerdoti wara ftit snin tas-saċerdozju jidħlu fid-dlam. Jiġu burned out, ħafna xogħol u tidħol fi kriżi. Għandi nkompli ma għandix. Ikun hemm min jibdilek kors l-università u jaqta' qalbu fil-bidu jidħol fi kriżi. Ikun hawn nies kienu jmorru l-qudies kuljum, il-ħadd tinqala marda, titlef il xi ħadd ta' għażiż, tibda tipprova tirraġuna u tgħid kif jirraġuna Alla, mhux bħali, u nidħol fi kriżi. Qegħdin Vanġelu illum fejn l-ewwel in-nies ġo Kafarnawm baqgħu mistaġbin. Jittma' 5,000 ruħ għarax popolarità. Imbagħad imorru warajh u jgħidilhom jiena l-ħobs għall-ħajja tad-dinja.
U Ġesu jsir eroj. U n-nies jaqsmu bid-dajes min-naħa l-oħra biex imorru quddiem dal-bniedem popolari. U issa kulħadd ħajitlaq. Tant li Ġesu idur lejn dawk li kienu qrib tiegħu, anke dawk li kien jaf li se jittraduh bħalma kien Ġuda, kien jaqra l-qalb tan-nies. U Pietru jgħidlu dawn telqu ta' kulħadd żarma. U Ġesu jgħidlu tridux tmorru intom ukoll. Semmek waslet il-kriżi. U din l-istess realtà ngħaddu minnha aħna. Fejn ġiet id-diffikultà? Ġesu kien qed jgħid ħanatikom ġismi għal ħajja biex tikluh u demmi biex tixorbuh. Jien għalhekk inżilt mis-sema u kif inżilt mis-sema se nerġa' lura s-sema biex nerfa' lilkom u daħlu fi kriżi. Minnu dan? Niżel mis-sema ħajtina lilu nnifsu u ħajjoħodna miegħu u daħlu fi kriżi. U x'qalu? Ibsa din? Ibes dal-kliem min jifmu, min jemnu. U hawnhekk hija l-ewwel reżistenza tal-qalb. Il-bniedem quddiem il-proposta ta' Ġesu kapaċi jwebbes qalbu. Aħna nidħlu fi kriżi għax inwebbsu qalbna u ma nħallux l-Ispirtu tal-Alla jiftħilna qalbna. X'irrid nagħmel, x'għandi ngħid, kif għandi nġib ruħi. U tidħol fi kriżi. Għalfejn nitqarben 4 ijiem u jispiċċa kollox, ħadd ma maru ġie. Għalfejn immorru l-Knisja, x'ħadd jieħu, jimrat min imur il-Knisja u jimrat min ma jmurx, mena nagħmel bħal min ma jmurx. Araw ir-raġunamenti. U tidħol fi kriżi. U Ġesu ikun sod fuq dil-ħaġa. Tridu tmorru intom ukoll. Jekk tridu twebbsu qalbkom u jaqbes Pietru. Araw imbagħad kemm hu ġenwin, kemm hu sinċier San Pietru. Ant min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. X'in qed jgħidlek tafu xi fisser? Dak li hemm fl-ewwel qari llum, il-poplu għamel għażla. U din l-għażla kif irridu nagħmlu aħna? Fuq ħaġa waħda biss. Li jien konvint li Ġesu iħobbni kif jien. Anke meta qiegħed fi kriżi, anke meta m'għadniex nitqarben, anke meta m'għadniex immur Knisja, jekk jien nitlef din id-dimensjoni, anke jekk qiegħed hawnhekk bil-qiegħda jew qed tismani tarani mill-bogħod. U d-deċiż illi sakemm iddumaw mhux se jkollok x'taqsam mal-Alla jew mal-Knisja, irrifletti ftit. Jekk qed tgħid ibes dal-kliem għax qalbek jibsa. U jekk qed issir iċ-challenge tridux tmorru intom ukoll. Int x'se tiddeċiedi? Int u jien x'se nagħmlu? Ejjew inkomplu l-qudiesa hekk din il-kelma ta' Pietru. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ant min trid nimmur. Meta inti tagħmel l-esperjenza tal-qalb u tal-ħajja, meta inti tinduna għalfejn qiegħataw biex timtella b'dak l-ispirtu ta' dak li niżel biex lilek jerfek. U sakemm jien ningħaqad miegħu bejn l-ewwel mument u l-aħħar mument baqa' magħna fl-Ewkaristija biex ma jkunx hemm vojt. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, int għandek il-kliem tal-Ispirtu, il-kliem tiegħek mhux bħalma tagħtih id-dinja, il-weda tiegħek li inti tagħtini l-ħobs u l-ħobs li jagħti l-ħajja. Ħadd mhu se jqajjimni mill-mewt, sa ħadd mhu se jġibni f'sensija ħliefek. Ant min immur Ġesu. Ħanispiċċa. Jirrakkuntaw illi l-istess Pietru mument minnhom fis-sena 64 meta l-Knisja kienet persegwitata, daħal fi kriżi.
u ra li l-komunità għaddejja mill-persekuzzjoni ta' Neruni. Dejn miktub fl-apokrifa tal-Atti ta' Pietru. U f'mument minnhom qrib Via Appia għatem knisja mibnija, Pietru jaħrab u jħalli l-komunità weħida. Kif jasal qrib il-ħitan ta' barra ta' Ruma tal-belt jiltaqa' ma' Ġesu. U Ġesu jgħidlu, Piet, fej sejjer? Pietru, quo vadis? Fejn sejjer? Unduna. U Ġesu qallu, jiena sejjer imbagħad flokok. U Pietru dak il-ħin li kien sejjer il-barra dawwar id-direzzjoni, ikkonverta u reġa' lura biex affaċċja r-realtà għalkemm għadda mill-kriżi. Ħafna nies jien u int ukoll konna sejrin. Ippakjajna u konna sejrin il-bogħod. Imma ġie mument meta Ġesu quddiem il-familja tiegħek, is-sagrament tiegħek, is-saċerdozju tiegħi, iż-żgħożija tiegħi, il-ħajja tiegħi, l-istudji tiegħi, ix-xogħol tiegħi. Iltaqa' miegħek meta kont ħażarma u qallek għajatlek bismek, quo vadis? Fejn sejra? Fejn sejjer? Nistaqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini talla. Imnissel minn missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-mwiet. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier, għand jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja. Ġej mill-missieru mill-liben. Li huma jum mweġġa flimkien mal-missieru mal-liben. Tkellem b'fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistaqar mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. B'xi mod smajna l-kelma talla. Issa ħna ħanresqu il-kelma talba tagħna. Ibad mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq il-Knisja kollha. Tija l-qawwa tal-kelma, l-qawwa tal-Ewkaristija. L-aktar fil-momenti tal-kriżi li ngħaddu minnu bħala Knisja, bħala familja, bħala nazzjon u bħala individwi. Nitolbu. Ibad l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex fil-laqat u t-tentattivi li qed isiru u se jsiru f'dawn il-ġranet ikun hemm xaq ta' dawl ħalli d-dinja ssikket l-armamenti u l-qtil tal-innoċenti. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis hekk f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu għal dik l-om li marida, għal dak il-missier li rċieva riżultati bes fuq saħħtu, għal dawk li għandhom kriżi fis-saħħa, anke fis-saħħa spiritwali, għal dawk li qegħdin l-isptar, għal dawk li qatgħu qalbhom fil-mixja wara Ġesu u dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, nitolbu. Sa nistieden il-kulħadd qegħdin f'post ta' għażiż. L-aktar dawk in-nies li għaddejjin minn kriżi, jew jafu li ħallew il xi ħadd id-dar, jew x'imkien ieħor li għaddej mid-dlam, kulħadd jgħaddi. Illum jew għada, il-koll iridu ngħaddu, u għalhekk nitolbu hekk għal xulxejn.
Dan nitolbulek bl-interċessjoni tal-Verġni Mbirka, Om tagħna ta' Pinu. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Għat-tifħir il-glorja tisma. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem, ksibt għalik poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni, kun twajjeb magħna il-poplu tiegħek mal-Knisja. U għati lilna il-grazzja tal-għaqda u taslim. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejta lid-dinja. Battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub. Hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li aħna konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis ismewitu l-art. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem, id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasa tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
Mit-ċokontana qed nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobżna. Aħfrinna. Iddaħħalna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Ħatina fit-tieba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli tiegħek qed tgħidu lilna. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħaresx lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim laqda li jintrid fija li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Sa nibqgħu bil-wieqfa, ngħidu din it-talba u nibqgħu sal-ħin ta' tqarbin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Qarbina ta' xewqa, Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fi-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninfiret minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u waħfer li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Be
ejjew issa fis-skiet ta' qalbna nirringrazzjaw lil Ġesu li jenna nirbħu diversi kriżijiet. Kemm drabi konna fid-dlam, anke fid-dlam tal-fidi, u reġa' tagħna l-fidi fl-Ewkaristija, fil-Quddisa u fil-ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. Nitolbu. Ħenna lina mulej, għati lilna l-fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamel li nkunu fidili lejk sal-aħħar u nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Issa fl-aħħar tal-Quddisa għal min irid se ngħidu 3 Ave Marijiet. Dak li talbet il-Madonna hawnhekk minn dan is-santwarju biex infakru li l-ġisem tal-Madonna dam 3 ijiem mitfun fil-qabar sa ma mbaġġi timtella s-sema bir-ruħ bil-ġisem. U waqt li ngħidu dit-talba niftakar fikom li qegħdin issegwuna anke mill-bogħod. Qegħdin familja kbira u nwedkom li nitlob għalikom. Dawk minnkom hawnhekk preżenti li wara jixtiequ xi grazzja talba partikolari jew preżentazzjoni ta' xi ħadd mill-uliet, tkun tistgħu tidħlu fil-kappella ċkejkna hemmhekk fejn il-Madonna semmet leħinha u nagħmlu talb partikolari u personali. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna